Il-Ministru għall-Enerġija u m-Maniġjar tal-Ilma Joe Mizzi wera li l-Gvern għadu qiegħed ikaxkar saqajh fuq il-proġett tal-pipeline tal-gass bejn Malta u l-Italja. Waqt attività li kien preżenti għaliha fir-Rabat, Net News staqsa lill-Ministru fiex wasal dan il-proġett. Viżibilment skomdu u ma kienx jaf jgħidilna x'inhu time frame ta' dan il-proġett. L-istudji finalizzati u hemm data meta se jibda Aħna li finalizzat huwa li isma' tender ħarġet u nata il-min se jagħmel l-istudju bada l-istudju. L-istudju jieħu snin, tifra għandek żmien. Kif tkun les dak l-istudju mbagħad issir l-applikazzjoni formali biex joħroġ il-permess. Tkun lesti dak l-istudju kollha ta' il-baħar ta' kull imkien, jieħdu żmien. Hemm time frame għall-istudju meta se jkun konkluż? Ara, jiena time frame hemm. Eżatt biex ma ngħidx eżatt kemm hu l-time frame, però hemm time frame eżatt. Kif ikun lest il-maksum tat-time frame li hemm jifrax bejħed ieħor. 5 snin ilu meta l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kien ġab 1.2 biljun euro fondi Ewropej għal pajjiżna, kien diġà issemma l-proġett tal-pipeline tal-gass bħala wieħed mill-proġetti ewlenin li kellhom isiru b'dawn il-fondi. Illum għaddew kważi 6 snin u l-Gvern ta' Muscat għadu fil-fażi ta' studju. Fil-fatt, fil-budget tissemma biss referenza ta' linja dwar dan il-proġett bil-Gvern jgħid li komplet il-ħidma, l-istess kif qal fil-budget li għadda.